Naf li għandkom diska sabiħa lina, xemx. Tonja Menawdex. Ekku. Il-grupp li ħareġ din id-diska ta' għanna fit-tieċ, fil-1976, il-lum għadux maħna, palissa edan voga ħafna id-diska tal-maħbubin il-xemx. Il-xemx, mux il-xemx li naraw, il-xemx għal-tfajla, uċek, Tonja. Il-xemx Dominik kitiba, kien meta kitiba, kitiba għal-mara tiegħu, Polin, u għal-Santa Marija. Ija miktuba għal-dawk it-tnejn, il-xemx. Tajjeb, askont nafa dejjem. Ija, għal-Polin u għal-Santa Marija. Għal-għalix Dominik kien meta Santa Marija, u konna ġirin, jenu Dominik u koll, kien ħabib kbir tiegħi. Selmu l-memorja ta' Dominik. U Polin u koll minn hawnhekk kien sellem il-Polin u l-familja tagħha. Min jaf kemm il-darba kontaw dex u mort Nikolando hemmhekk u għadna nitkellmu, verament kien raġel li toħu gost titkellem miegħu hux vera. Xemx għal-maħbubin kollha mela u mod partikolari għal-memorja ta' Dominik hux vera u għall-familja kollha tiegħu li naf li ġieli sejgu l-programmi tagħna wkoll. Bil-vuċi tagħkom, Benny u Tonja, nħalli fidejkom. Inħilek, inħobbok, il-wis mhux ftit, għax inti it-tfajla li jinħabbejt. Iva lile il-rid Shemsh wis sabiha lile in-hob Jawra ta'albi lile il-rid Fdit iħor Dak jasal dak il-moment li inti tkun tiegħi għal dejjem ħdejk iva lilek inħobbo iva lilek irrid In home, ċawra ta' qalbi, lilek irrid. Xemx u s-sabiħa, jien lilek inħobb. ċawra ta' qalbi, lilek biss irrid. Iva lilek. In hopo I valile irri Shesh we sabiha lile in hopo